Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, meta kien kap taċ-Ċentru tal-Informazzjoni tal-Unjoni Ewropea, l-MIC, ma setax isib parkeġġ fil-Belt Valletta u l-karozza li kien qed jikrilu l-Gvern ipparkja ħażin. Dan wassal biex gwardjan lokali taħ ċitazzjoni. Anke jekk it-tort kien kollu ta' Busuttil u insista mal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin biex iħallsu din iċ-ċitazzjoni ta' 23 euro dak iż-żmien 10 liri Maltin. Il-Gazzetta kulħadd żvelat u ppubblikat korrispondenza ta' Awwissu tas-sena 2000 meta Alfred Falzon, direttur tas Servizzi Korporattivi, wieġeb hekk għall-ilment ta' Busuttil. Irrid ninfurmak li b'eċċezzjoni iċ-ċitazzjoni tal-ipparkjajt fuq il-bankina ħdejn il-Ministeru tħallset. Filwaqt li nirrikonoxxi li kont magħfuż bil-ħin biex tattendi dawn il-laqat u li tista' taħli l-ħin biex issib parkeġġ, ġentilment nitolbok biex tevita li tipparkja f'żoni fejn ma tistax. Il-Ministeru mhux se jassumi responsabbilta ta' kontravvenzjonijiet ta' dan it-tip fil-ġejjieni. Busuttil li ta' spiss jitkellem fuq onestà politika għawweġ ir-regoli biex jifranka 23 euro, meta bħala kap tal-MIC bejn l-1999 u l-2003 tħallas $250,000 euro. Dan ifisser li Busuttil ingħata paga 7 darbit ola mill-paga minima f'dak iż-żmien. Il-paga li jingħata 17-il sena ilu fl-1999 u li baqa' biha sakemm baqa' kap tal-MIC kienet ta' 40,800 euro fis-sena u ingħażel mingħajr ebda seħħa pubblika. Paga li dak iż-żmien kienet iktar minn 80% ogħla mill-kap taċ-ċivil u tal-Avukat Ġenerali. 96% ogħla mill-paga tal-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien u 130% ogħla mill-paga tal-Kummissarju Elettorali. Ta' min jgħid li mal-paga ta' kważi $250,000 Simon Busuttil kellu mobile u karozza bil-fuel imħallas.